F'attività tal-Partit Laburista f'Ħalluqa, il-kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Daniela Attart irringrazzja lill-attivisti kollha tal-Partit Laburista għax-xogħol imprezzabbli li għamlu. Attart tagħmel referenza għal fatt li dawn, sfortunatament, ħafna drabi jispiċċaw fil-mira ta' attakki personali, tajir u kliem ta' mibeda minn diversi partitari u esponenti tal-Partit Nazzjonalista. U semma li fl-aħħar jiem kien hemm minajja lill-Laburisti injoranti u litterati. Daniela Attart semma wkoll il-Godfrey Leone Ganado li nstab ħatim il-qorti għal kliem ta' mibeda fil-konfront tal-Prim Ministru Roberta Bela u l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat, wara li hu stess kien ressaq kwerela lill-Kummissarju tal-Pulizija fi frar li għadda. Attart tkellem ukoll dwar il-konvinzjoni li għandu fit-tmexxija Laburista u qal li meta wieħed iqis kollox bin-nuqqasijiet kollha, il-gvern tejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' tant u tant nies li llum qegħdin jgħixu ħafna aħjar minn kif kienu jgħixu taħt gvernijiet preċedenti. Dr. Attart semma li kulħadd dera li llum il-gvern f'kull budget iżid il-pensjonijiet, il-Children's Allowance, is-sussidju fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, iż-żieda fis-servizzi soċjali, it-trasport pubbliku fuq l-art u fil-baħar, trasport lill-istudenti u childcare b'xejn u ħafna benefiċċji u affarijiet oħrajn. Qal kif taħt dan il-gvern meta jersaq il-budget, in-nies jibdew jistaqsu mhux kemm se joħdilhom, imma kemm se jagħtihom. Dwar il-ħidma fil-Parlament Ewropew, il-kandidat Laburista stqar li fejn ħadd ieħor diġà ddikjara li se juża l-mezzi kollha biex jaħdem kontra Malta u jagħmel gwerra qaddisa, il-membri parlamentari Ewropej Laburisti eletti se jkunu maqudin flimkien u jużaw il-mezzi kollha biex jiddefendu lil Malta u lil għawdex tagħna. L-Avukat Attart tenna li jekk il-poplu joġbu jagħtih il-fiduċja u se jkun it-terka tiegħu fl-Ewropa. Il-kelma illi kemm il-darba jġobkom ittuni l-fiduċja tagħkom fit-8 ta' Ġunju li ġej ma nkunx biss vuċi oħra ma ta' sħabi fil-Parlament Ewropew ma nkun it-tarka tagħkom, it-tarka tal-Maltin u l-Awċin. Għax jekk ħadd ieħor irid jagħmel gwerra, jekk ħadd ieħor irid jagħmel gwerra fuq il-Maltin, jien irid ikun it-tarka tal-Maltin u din ngħidha b'konvinzjoni.